Il-fluntata ta' Tritoni, mal-belt jew mal-Furjana? Mal-belt. Mal-belt, naħseb. Naħseb mal-belt. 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 Mal-Furjana. Mal-Furjana. Mal-belt. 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 Mal-Furjana. Mal-belt, nas-soċjali, ja. Naħseb, mal-belt, għamelu. Tinsab fid-daħla tal-belt. Dik li issa saret kartolina ta' pajjiżna dil-ħidma fuqha fis-16 ta' Mejju tal-1959. Idea li nibtet waqt kompetizzjoni li ntrebħet mill-iskultur Malti Censu Għapab, kollaborazzjoni mad-diżinjatur Viktor Anastasi biex minn roundabout inħolqot Funtana mill-Isba. Tliet tritoni iżommu plattin blan li jissignifikaw ir-rabta li għandha Malta bħala gżira imdawra bil-baħar. Tul is-snin soffriet il-ħsarat fosthom fl-1978 meta qiet ta' wieħed mit-tritoni li kienet iżomm il-plattin inkisret. Dan wara li fuq l-istess plattin telgħu qatt ta' persuni bil-mutur biex itellgħu spettaklu. L-impis kien ta' detriment fejn fl-1987 poġġiet kolonna biex isservi ta' appoġġ għall-istruttura. Kien f'jannar tal-2018 li din il-funtana ġeġet ngħatat il-ħajja permezz ta' investiment mill-gvern li jikkumplimenta din il-pjazza maħbuba minn kull min iżura.